Il-President ta' Malta, Marie Louise Coleiro Preca, ddikjarat li qiegħda tħares il-qudiem lejn is-sena d-dieħla għaliex il-Community Chest Fund se ssir fondazzjoni. Coleiro Preca stqarret dan f'artiklu miktub f'ġurnal lokali maħsub biex permezz tiegħu tirringrazzja lill-poplu Malti għal kontribut tiegħu fl-Istrina. Il-President qalet li l-fatt li l-Malta Community Chest Fund se jsir fondazzjoni se jwassal biex l-organizzazzjoni tkun regolata aħjar u tkun iktar trasparenti. Fl-artiklu hija żiedet tajt li l-Istrina dejjem laqtita minħabba l-biċċa xogħol kbira li hemm fl-organizzazzjoni tagħha, xi ħaġa li din is-sena se tikkonferma istess. Il-President kelmet dwar kif il-voluntiera u l-ħaddiema involuti kienu ilhom xhur iħejju fejn argumentaw u qablu dwar kif kull dettall kellu jitwettaq. F'dan kollu żiedet tajt il-President kien hemm ħaġa waħda li ħarġet ċara l-ħin kollu li hija dedikazzjoni ta' dawk involuti. Fuq kollox qalet li ma kellix kliem biex tesprimi l-mod kif ħassiet ta' meta rat kif is-sezzjonijiet differenti tal-poplu Malti inaqdu flimkien għal dan il-għan. Il-pajjiż verament sar wieħed, iddikjarat il-President li għal darb'oħra ddeskrivit lill-poplu Malti bħala wieħed uniku.